In-nefqa tal-Gvern fuq l-istipendji is-sena li għaddiet kienet ta' 3 miljun euro aktar minn kemm kienet fl-2012. Tant li fil-waqt li 6 snin ilu l-Gvern kien jinvesti 22 miljun u 500,000 euro fi stipendji għall-istudenti, fl-2018 din is-somma laħqet il-25 miljun u 500,000 euro. Minn din iż-żieda gawdew ukoll aktar minn 5,500 student illi rrepetew xi sena fil-kors tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo fakkar kif qabel il-bidla fil-Gvern daw ma kinux jieħdu stipendji. Nfaqna aktar minn 3 miljuni u nofs euro biex ngħinu l dawn is-6,000 student. Jekk tara sewwa dan is-6,000 student mifruxin fuq 7 snin kemm jammontaw għall-inqas minn 1% tal-istudenti kollha li jieħdu l-istipendju kull sena. Il-kelliem għall-edukazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Puli illi llum huwa wkoll is-Segretarju Ġenerali kien fost dawk kontra din il-bidla. Hawnhekk aħna maħniex literalment fadar Bħalu kien kontra il-Partit Nazzjonalista kollu, b'Simon Busuttil viċi kap illi kien jagħmilha ċara li ma jaqbilx. Il-Ministru Bartolo tenna li llum milli din il-bidla seħħet, il-Gvern aktar qed jifhem il-benefiċċji tagħha. Nemnu li studenti li jkunu għaddej minn xi diffikultà, jista' jkun għaddej minn xi mart, jista' jkun għaddej minn xi mewt fil-familja u fi żmien tal-eżamijiet ma jkunux f'sikkithom, mhux sewwa li mbagħad jiġu kastigati wkoll u jiċċaħdilhom l-istipendju. Ta' kull sena dawn l-istudenti jieħdu medja ta' aktar minn nofs miljun euro fi stipendji bejniethom. Il-bidliet u l-investiment fl-istipendju jġib fix-xejn il-kampanji li saru qabel l-elezzjoni tal-2013 meta l-Partit Nazzjonalista kien ibeżża li l-istipendji jitnaqru jekk Joseph Muscat isir Prim Ministru. Li l-aqwa risposta għal allegazzjoni bħal dawk dejjem huma l-fatti. Tħalli l-fatti juru llum żgur li m'hemm l-ebda student, l-ebda familja ma tista' takkuża lill Gvern Laburista li huwa kontra l-istipendji, anzi fil-fatt aħna saħħaħna l-istipendju għaliex issa jola ma' kull żieda għall-għolli tal-ħajja u wkoll frixni iżjed milli kien mifrux qabel. Illum hemm 17,800 student igawdu mill-istipendji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.